Wara li fl-ewwel mit-tjum ta' tieni leġislatura ta' Gvern Laburista tħabbru 4 mediċini għal pazjenti tal-kanċer fuq il-formularju tal-Gvern b'investiment ta' 2 miljun euro fis-sena tħabbru 3 mediċini ġodda oħra b'xejn immirati għal kanċer avvanzat, speċifikament għal pazjenti b'kanċer fil-kliewi, fis-sider u fil-ġilda. Biex bekk qed titwitta triq lejn it-twettiq tal-wed elettorali tal-Partit Laburista li tara li fil-5 snin li ġejjin il-mediċini stabiliti kollha tal-kanċer imorru fuq il-formularju tal-Gvern. Dan ħabru d-Deputant Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fearn meta nieda l-Pjan Nazzjonali għall-Kanċer għal 5 snin li ġejjin. Pjan li miġbur f'aktar minn 100 paġna ġivarat wara xhur ta' konsultazzjoni pubblika u diversi diskussjonijiet m'esperti u professjonisti mediċi. Lilin mit 12,000 persuna li qed jgħixu bil-kanċer f'pajjiżna, il-Ministru għas-Saħħa jinnota li f'Malta ikun hawn mal-2000 każ ġdid ta' kanċer kull sena u qed imutu ma' 900 persuna. B'dawn iċ-ċifri fl-isfond u l-investiment li qed isir fit-trattamenti, il-Pjan Nazzjonali għall-Kanċer huwa imsejjes fuq il-prevenzjoni. Fuq kollox li nżidu l-mezzi ta' prevenzjoni, pereżempju li naqsu t-tipip, li naqsu l-alkohol, li naqsu l-obeżità u nżidu l-eżerċizzju biex bekk ikollna kemm jista' jkun inqas każi ta' kanser. Prevenzjoni wkoll fejn jidħol l-screening sabiex il-kanċer jinqabad kmieni. Hawnhekk Fearn irrimarka li tul is-snin żdied in-numru ta' persuni li jaċċettaw l-istedina biex imorru għal screening biex minn tas-sider inqabdu 430 każ ta' kanċer kmieni u aktar minn 100 oħra mill-screenings tal-Musrana l-Kbira. Biex dan kollu jissaħħaħ it-tobba tal-kura primarja qed ikunu mħarġa aktar biex jarfu s-sintomi tal-kanċer kmieni. Mbagħad iridu wkoll fis-snin li ġejjin mhux biss nilħuqu l-aħjar livelli ta' kura li huwa possibbli fid-dinja, imma anke f'pajjiżna nkunu qegħdin navvanzaw il-kura aħna u ħadd ieħor jiġi warajna. B'hekk nkunu qegħdin inniedu fondazzjoni għar-riċerka tal-kanser imnedija u fondata mill-Gvern flimkien ma' istituzzjonijiet akademiċi. Dan kollu jmur jitfit mal-viżjoni tal-Gvern biex apparti l-weda tal-mediċini tal-kanċer kollha b'xejn se tkun qed tingħata dinjità u tama ġdida lil pazjenti milquta b'din il-marda.